L-istudenti tat-tieni sena fil-kors tal-Baċċelerat tal-Liġi fl-Università ta' Malta ftit jiem biss qabel il-bidu ta' sena akkademika ġdida ġew magħrufa li s-suġġett tal-Liġi tal-Unjoni Ewropea mhux se jkun offrut din is-sena. Dan meta dan is-suġġett kien ilu obbligatorju fit-tieni sena tal-kors għal żmien twil. It-tarif wasal għand l-istudenti permezz ta' email mingħand is-segretarju tal-Fakultà tal-Liġi. U minflok dan is-suġġett ta' 8 CTS, l-istudenti ġew offruti żewġ suġġetti elettivi ta' 4 CTS kull wieħed. Iżda ebda spjegazzjoni ma ġiet provduta dwar din id-deċiżjoni ħabta u sabta. Lanqas jekk dan is-suġġett hux se jkun offrut aktar tard fil-kors tal-liġi jew jitneħħal dejjem. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar din id-deċiżjoni, l-eks dekan tal-Fakultà tal-Liġi, il-professur Kevin Aquilina, stqar magħna li lanqas il-letturi kollha tal-fakultà ma jafu għalfejn tneħħa dan is-suġġett. Il-professur Ivan Mifsud, li huwa d-dekan il-ġdid tal-fakultà, ma weġibx meta mistoqsi mit-Times dwar din il-kontroversja. L-istudenti min-naħa tagħhom fil-waqt li nħassdu b'din il-bidla drastika sejħu laqgħa urġenti. Fost dawk li jirreġixxew kemm l-istudenti tal-ELSA illi spjegaw kif EU law huwa essenzjali għall-istudju tagħhom u ħassewhom sorpriżi kif dan is-suġġett tneħħa. Dan is-suġġett iżda jidher li xorta għadu mniżżel bħala suġġett obbligatorju fil-programm ta' studji tal-kors tal-liġi offrut għall-istudenti ġodda li deħlin nhar it-tnejn li ġej. Fid-Dipartiment tal-Liġi Komparattiva Ewropea bħalissa hemm 6 akkademiċi residenti u visiting lecturer.